Bħalissa jiġu stampat il kodba tal-11 edizzjoni ta' tisir mill-Alp, b'80 riċetta mill pinna ta' 16 il-kok lokali, fostom kokijiet li semmew fil-gwida tal-Mixlin. Bħal kull senal il-ħkollum dan il-ktib ta' reċetta li sejkun għal-beħ fil-jum li ġejin sejmur bris il-fondazzjoni Multa Community Chest Fund. Tisir mill-Alp jikonsisti fi kważi 200 paġna, u sejkun ippubblikat bil-Malti u bil-Inglis. Waqt zjara li l ħaddima li għet jadmu fuq l-istampar tal-ktib, il-President George Vella ratħaj li l-kokijiet u s-siddin ta' ristoranti li mill-ewel qablu li għatu l-kontribut taħħom. U għedġeċ li l-poplu malti għawċi biex jikseb kopja dan il-ktib, għalix fl-istess għat li kunet jikseb reċetti li jolqtu t-toma ta' kullħat, kunet jati u koll kontribut li l-fondazzjoni li teħteċ il ġenerozità tan n-nis mux bis fil-milit imma matul il-sena kolla, partikolarment din is sena Il-ktieb tisir mill-qalb jista' jinxtara minn diversi ħwienet tal-merċa, ħwienet ewlenin tal-kotba f'Malta u Fawdex, kif ukoll mill-Kitchen Garden, mill-Palazz Presidenzjali tal-Belt u mill-Palazz ta' Sant'Anton.